F-seminar l-autorità s u s-sigurta posta post ta' xollu HSA ġew diskussi responsabiltajiet u dmirijiet relatati ma' s u s-sigurta tal-ħaddiema fiħdan is settur publiku. Dan sar bħala parti minn kampanja ta' informazzjoni t-tamel l-autorità biex t-kompli zit l dwar ambjent ta' xoll li kun sigur għal kulħadd. Il-kap tal ohsa ġozien tajjar saħet fuq l-importanz dawn is seminars fej rappresentanti ta' entitajiet is settur publiku ikollum l-opportunità Għajep jipparteċipaw f'diskussjoni wisa u jiras u iħsibiet taħħom. San kunu dawn l-interventi u bdejna propju mill amministrazzjoni ta' servizz publiku biex aħna inkomplu nxerdu in dik l-edukazzjoni, dik l-informazzjoni ta' prevenzjoni sabiex kemmista jkun innaqsu n-kontrollaw il-perikli u r-riski specialment fuq il-siti ta' kostruzzjoni. Prezenti għal dan is-seminar kien hemm il-Ministru għax-Xogħol Pubbliċi u l-Pjanar Stefan Zrinzo għad soppardi li saq fuq l-importanza ta' aktar arfin dwar dan is-suġġett. Dan huwa parti minn sforzi akbar ta' awareness li l awtorità se tkun qiegħda tagħmel matul is senat d biex dan is-suġġett ikun hawn iżjed, taħriġ akbar u fuq kollox nindirizzaw lil piċċa tagħna lejn kultura akbar favur saħħa u sigurtà fuq il-bostaxxa. Għal dan is-seminar attendaw wkoll il-kap tas-servizz pubbliku Tony Sultana.